Lejlit l-ewwel round tal-elezzjoni għal ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista, l-editorial ta' The Times fisser l-elezzjoni fil-Partit Nazzjonalista bħala waħda kaotika u li seta' ġab fit-tmiema din il-farsa billi jwaqqaf l-elezzjoni u jibdi jagħmel ġdid. Bit-titlu A Damp Squib impjeta, b'referenza għad-deċiżjoni nofsajran li ħall-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' Adrian Dalija l-erba' li għadda, l-editorjal tal-Gazzetta sostna li l-problema reali fil-Partit Nazzjonalista huwa l-istess kandidat. Qal li din il-ġimgħa kien hemm raġġ ta' dawl meta fl-aħħar minuta il-Kunsill Amministrattiv ħatar kummissjoni biex teżamina l-kandidati, iżda kollox baqa' kif kien u qabbel din is-sitwazzjoni bħal murta li ma jeħux. Għalkemm fisser id-dikjarazzjoni ta' Busuttil li jirtira mit-tellieqa li kieku safa bl-istess kundanna ta' Dalija bħala messaġġar lill-kunsilliera tal-partit biex għadha ma jivvutawx għal Dalija. L-editorjal tat-Times jgħid li Dalija ġie jaqgħu jqum mid-deċiżjoni tal-Kunsill Amministrattiv u għamel waħda bħal Trump meta qal li dan kien pjan kontrih mill-establishment tal-partit biex iwaqfu mit-tiġrija. Madankollu jinnota li meta mafus Dalija naqas milli jsemmi bisimhom min jagħmel parti minn dan l-establishment. Sostna li Dalija qarraq bil-partit li jrid isir kap tiegħu u li l-Partit Nazzjonalista issa jittama li l-kunsillieri tiegħu joħorġuh minn din it-tafiġġa li daħal fiha. Qal li meta Busuttil irreżenja mill-kariga, ftit kienu li rridu jidħlu għal dan l-inkarigu u dawk kollha li resqu għalija ma jikkonvinċu xejn. Qal li dawk li vvutaw lill-Partit Nazzjonalista ħadu bi kbira li ħadd ta' stoffa ma resaq l-quddiem bħal donhom kienu diġà jafu li l-Partit Nazzjonalista riesa għal telfa oħra fl-elezzjoni li ġejja. Qal li l-qassata li kien imiss kienet in-nuqqas ta' verifika li saret fuq il-kandidati u l-firda u l-manuvri minn wara dar xulxin li bdew isiru sa mill-bidu tal-kampanja. L-editorjal ta' The Times jagħmel ukoll referenza għal ħerba li kienet għaddejja fid-Dar Ċentrali l-erba' filgħaxija u kif il-partitarji nazzjonalisti kienu kostretti jsegwu dak li kien għaddej fid-Dar Ċentrali minn fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista. Dan għax il-medja tal-partit injorata l-kollox dak li kienet jiġri fuq l-għadba tad-dar tagħha stess. L-editorjal ta' The Times ittama li Simon Busuttil jagħmel biċċa xogħol aħjar fil-kumitat li nħatar fil-Parlament Ewropew minn dik li jagħmel il-partit tul it-tmexxija tiegħu.